Il-ktieb mid-dinja ċkejkna tiegħi tal-pubblikatur u kittieb Pawlu Mizzi jiġbor fih tifkiriet imsejsa fuq karattri koloriti għawċin. Tkellimna ma' Joseph Mizzi, bin Pawlu u pubblikatur huwa stess, dwar il-ħażna ta' tifkiriet bejn xhur dan il-ktieb. Il-dinja ċkejkna tiegħi miktub mill-papa huwa pinzellati tal-ħajja f'Għawdex, meta kien qed jikberu fi żmien fit-tletinijiet, erbgħinijiet u ħamsinijiet fir-Raba ta' Għawdex. Bażikament jieħu dawra lil-qarrej ma' l-akwati tar-Rabat, San George, ftit ma' Salforn, imma ma jixrifx iżjed minn hemmhekk. Però jiddeskrivu wkoll ħafna il-ħajja ta' kuljum u n-nies li sawruha. Jiġifieri b'mod ma jiġ leġġer, imma b'mod ħafif li b'xi mod jerġa' jieħdok lura f'dak iż-żmien. Is-siwi tiegħu huwa li qed isemmi nies, jew huwa biografiji ta' nies, jew qed jinqeda b'ċerta nies li sawru l-ħajja ta' kuljum, dak li jaqta' x-xahar, dak li jbiħ il-ħut, dak li jagħmel il-ġirat, dak li jdoqq niepel. Li mhuwiex il-biografija tipika li nafu aħna tal-persuna importanti ta' dak li jagħmel xi ħaġa speċjali biex jibqa' jissemma, imma l-papa interessah dawk in-nies li ma kienu jagħmlu xejn. Però għamlu ħafna għall-ħajja ta' kuljum. F'dan il-ktieb il-papa uża d-djalett tar-Rabat ta' Għawdex. Għax jemmen li hekk kif il-lingwa tesprimi ruħek biha, ġifieri dak li aħna ngħidu nitkellmu biex niftehmu, id-djalett joħroġ verament il-karattru u r-ruħ. U għalhekk ukoll apparti li juża djalett u miktub fonetikament, ġifieri min jaf il-djalett rabti ta' Għawdex jista' jaqrah u jifhmu iżjed, m'hemmx affarijiet diffiċli, jiġifieri mhux qed ngħidu li ma jinftehimx għal dawk li ma jafux id-djalett. Juża wkoll il-laqmijiet, jiġifieri għall-papa il-persuna laqqas huwa importanti u għall-laqam tiegħu. Ħafna drabi laqqas sibna il-kunjom tal-persuna, Ġanni l-Aħmar. Ma nafux kien kunjomu Ġanni l-Aħmar. Però għalih Ġanni l-Aħmar kien tmur Għawdex, ir-Rabat kważi sal-lum kien semmi ma' Ġanni l-Aħmar jgħidulek minn kien. Jiġifieri hemmhekk qed juri li l-persuna mhijiex li semmu l-kunjom, imma huwa dak li jagħmel u dak li kienu jafuh in-nies bih. Dawn it-tifkiriet b'mod għalija u straordinarju jiġbru fihom tifkiriet tal-ħajja ta' kuljum, tal-ħajja li m'għadix. Jiġifieri jekk tmur Għawdex illum xulħadd għadu jgħidlek mmur Għawdex għax nistrieħu u x'ismu, imma il-ħajja f'Għawdex fi żmien il-papa tiegħi kienet ħajja iżjed sempliċi, ħajja tal-Għawċin, mhux ħajja tal-Maltin u l-Għawċin, jew tal-Għawċin u l-Maltin. Kienet ħajja tal-Għawċin, kienet ħajja ħafna sempliċi, maqtuha mir-realtà anke ta' Malta. Allura f'dan il-ktieb qed jiftaħ tieqa żgħira jew bexxa tieqa għall-ħajja kif kienet, għall-ħajja ta' kuljum. L-ħajja li ħafna drabi tispiċċa mhix iddokumentata. Nagħti eżempju żgħir, ħaġa li l-papa kienet taffaxxina, x'kienu jagħmlu l-Maltin meta l-belt kienet qed tinbena. Ħadd ma ddokumenta. Naħseb li daħsib baqa' iberren fil-papa. Allura iddokumenta dak li jafu. Dik il-ħajja żgħira sempliċi ta' nies onesti li sawruha u li għamluha. Din mhix l-unika ġabra li kiteb il-papa. Sfortunatament f'ħajtu ma tantx ippubblikajna xogħlijiet ta' Pawlu Mizzi. Dan huwa l-ewwel wieħed mid-dinja ċkejkna tiegħi. Dalwaqt ukoll bħalissa qed naħdmu fuq il-memorji tiegħu. Sfortunatament kif qedlek ftit wara li miet jew ftit qabel ma miet f'dak il-perjodu ftaħna l-kompjuter tiegħu u sibna ħafna xogħlijiet. Apparti mid-dinja ċkejkna tiegħi li kien fażi avanzata ħafna meta sibnieh, għandna il-memorji tiegħu li jisimhom ħajt istorja waħedha. Li hija miktuba fl-istess vena ta' mid-dinja ċkejkna tiegħi, però tiddeskrivi d-darba ħajtu mit-twelid miegħu mill-ewwel tifkiriet tiegħu sa meta għalaqt minn sena. Apparti
Ġifieri hemmhekk qed nerġgħu nmorru għal ħajja ta' kuljum, però anki għal ħajja ta' Malta kif qed jaraw u kif għexa. Apparti minn hekk, ta' min insemmi li papa kien diġà kiteb numru ta' leġendi Maltin, l-idea tiegħu kienet dejjem ifhem li nqarbu n-nies mal-folklor, però sibna wkoll kodba iżgħar oħra bħal pereżempju fuq iċ-ċiklu tal-ħajja u fuq il-ħobża Maltija li fi-żmien li ġej ħajjaraw id-dawl ukoll, però għal darb'oħra huma miktuba minn persuna li kien josserva iżjed milli kien jistudja. Joħroġ ħafna il-karattru ta' osservatur u edukatur li kien fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.